fetħet skema ta' fondi Ewropej bilan li n-negozji żaru medji jiġu mejjuna finanzjarjament biex itejbu l-operat tagħhom, fosthom bix-xiri ta' tamir u makkinarju aktar effiċjenti u sostenibbli. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta, Rodrik Zerafa, spjega li n-negozji ta' dan id-daqs jistgħu jgawdu minn din l-iskema li se tibqa' miftuħa sakemm jispiċċaw il-fondi allokati. Fl-aħħar sigħat rajna illi b'din l-iskema se jkodu naraw li n-negozji jistgħu jieħdu 50% ta' kofinanzjament Ewropew, ġifieri 50% tal-investiment tagħhom li l-massimu jista' jkun ta' 256,000 euro se jkun jiġi kofinanzjati, ġifieri ħajjeħdu minnhom 128,000 euro. Dan huwa l-massimu ovvjament. Qed naraw illi din l-iskema għal differenza minn drabi oħra se tkun qed tagħlaq kull 15, però rolling ġifieri tibqa' tinfetaħ il-ħin kollu sakemm ovvjament jittieħed il-budget kollu u naraw li permezz tagħha wkoll nagħmlu d-differenza. Is-Sur Zerafa spjega li fil-każ ta' negozji Awċin ir-rata ta' għajnuna ta' din l-iskema titla' l 60%. Aħna għandna proċess bla ebda ħlas illi hemmhekk jekk jiġu għandna nassistuhom biex huma jikbu l-aħjar possibilment applikazzjoni li permezz tagħha jkunu jissiedu il-fondi Ewropej. Tem jispjega li b'differenza għal snin oħra fejn is-soltu n-negozji jagħmlu l-investiment imbagħad jieħdu r-rifużjoni, din id-darba se tingħata għotja żgħira biex in-negozji jkunu jistgħu jgawdu l-frott mill-investiment tagħhom.